Għal-uħut il-jum ma bidix blaħjar mod kif wara li kellhom pjanat li jaqbdu l-fosfer sabiex jaqsmu bejn żewġ gżejjer dan il-katamaran baqa' ma ħadimx, b'riżultat li ħafna spiċċaw waslu tard tax-xogħol jew saħansitra tilfu l-appuntamenti li kellhom. Persuni li tkellmu ma' Net News spjegaw magħna li l-bastiment kellu jitlaq mill-port fis-7:15 filgħodu iżda wara li damu jistennew mal-20 minuta fuq l-ekwipaġġ ċafżhom li ma kienx se jitlaq bir-raġuni li ngħataw tkun minħabba ħsara teknika. Ftit tal-minuti wara kellu jasal vapur ieħor iżda mal-mument li wasal ġew marfa li dan kellu jmur biex jingħata l-fuel u ħadd ma kien jaf kemm kienet se ddum l-istennija. Biex bekk il-vapur ta' sija wara ma sarx lanqas, il-passiġġieri jiġu marfa wkoll il-vapur ta' 9:15 filgħodu ma kienx garantit lanqas. Iktar minn sija wara li suppost telaq l-ewwel vapur, il-passiġġieri nataw il-possibilità li jieħdu coach mill-belt ta' ċirkewwa iżda ħadd ma kien jaf x'ħin se tiġi din il-coach. Apart il-vjaġġ twil bejn iż-żewġ portijiet sakemm finalment jaslu biex jirkbu l-vapur ta' Għawdex. Din is-sitwazzjoni nħolqot meta ninsabu fl-eqen tas-sajf meta Port il-Maltin u Għawċin ikun hemm diversi turisti li jkunu jridu jużaw dan is-servizz.